Waqt il-maraton organizzata minn Hope Exchange illi saret matul il-jum tal-ħadd inġabru aktar minn 193,000 euro bris tfal u familji li jgħixu fil-Ghana. Is-somma kienet ta' 190,783 euro. Il-flus li nġabru se jkun qed imorru bris l-isptar u l-iskola lil Maltin fetħu f'Kumasi fil-Ghana. Din il-maratona damet 12 sija u baqgħet għaddejja sa 11 ta' filgħaxija u fl-għeluq tagħha spikka l-entużjażmu tal-organizzaturi għas-somma li nġabret grazzi għal-ġenerożità tal-Maltin u l-Awċin. Matul il-maratona diversi volontira qasmu l-esperjenza tagħhom fejn irrakkuntaw il-ġrajiet ta' meta marru l-Ghana f'Novembru li għadda. Dan sabiex jaraw ix-xogħol li kien qiegħed isir fl-isptar u fl-iskola. Oħrajn qasmu l-esperjenzi tagħhom fil-volontarjat f'diversi pajjiżi oħrajn sabiex juru l-impatt tax-xogħol volontarju. Waqt il-maratona ntweraw ukoll filmat diretti minn dan l-isptar li nfetaħ fil-Ghana. Grazzi għall-għajnuna li ngħatat minn pajjiżna.